Nilqawkom għal podcast ieħor. L-lum ġejna l-erba, sabata fil-għaxija. U din id-darba għandi miegħi coach. Fil-fatt ġibna amministraturi, ġibna players, pero coaches għadna għatma ġibna u bdejna Winston Muscat. Winston huwa coach li spiċċa minn coach bħalissa mhux qed jaħdem coach unemployed. Sfortunatament u ma nistax nifhem kif, però affarijiet li jiġru fil-futbol. Meta rebaħ il-lig minn pożizzjoni li ħadd ma ħolhom li seta' jkun mal-ewwel tnejn jew mal-ewwel tlieta, ma rebaħ il-lig mal-Ħamrun. L-isbaħ kuruna li ta' kienet qalulu bye bye. Hekk kienet Winston. Xejn iżjed naħseb kien moment mill-isbaħ li tirbaħ il-lig meta ftit kienet jistennew kif kontu dak iż-żmien. U però naħseb meta qalulek daqshekk nġibu l-ħadd ieħor ma nafx kif ħassejtek u kif aġixxejt dak il-ħin. L-ewwel nett insellem. X'in kont intajjar il-mejda. Not insellem u grazzi tal-istedina. Le, ovvjament, jiena ma tkellimt mal-President, ma' Sir Joseph Portelli. Kellna xi ħaġa ta' bejnietna, ma kenniex bil-miktub, imma tkellimna fuq xi ħaġa m'għandix għalfejn nelabora. Però ovvjament xtaqt li wara dak is-suċċess, xtaqt inkompli nikkowċa l-klabb tal-Ħamrun, naħseb mhux jien biss kwalinkwa coach fil-verità. Imma id-deċiżjoni tagħhom kienet illi ma nkomplix, ma kellix kuntratt magħhom, kien hemm bil, però jiena xorta Ma kien hemm xejn illegali ġest. ma kienx, ma jiena nemmen illi kelma u l-irġulija tmur fuq dak li jkun hemm miktub. Però l-amministrazzjoni Bħalek ġalu marbu tiġix minn għalija. ma niftakarx, ma nafx. Però Għalija kien rebaħ il-lig ukoll. le Spiċċa. Mark rebaħ il-lik u beda l-lik, beda t-tieni lik. U hija imma U waqfu. mbagħad waqfu. Insomma. Jiena xorta Malija kienet esperjenza sabiħa, ħadd pjaċir. Fil-bidu kulħadd qalli x'gazz għandek, kemm int miġnun, diħla l-biċċa tax-xogħol. Però jien fil-verità ma kellix nitlef għax Ngħidlek il-verità jien mid-dar rajtu dak il-lig u hekk qed. Lemma jiena fil-verità ma kellix nitlef. Qed tandu l-grazzi. Le, ismani, fil-ħajja jekk ma tieħux ir-riskju jekk toqgħod tibża jew tgħid din ma nistax nasal għaliha. Tista' ma tagħmel xejn. Jiena meta tkellimt ma' Sur Portelli għaliex m'għandniex ċans nieħdu l-lig, għatlu isma' jekk m'intix temmen nistgħu nerbħu l-lig. Għatlu lilha xi ħaġġibni, għatlu qabli għandek għasħaq li ħażid coach ieħor spejjeż. Għatlu jekk ħaniġi jien irridu niġġieldu għal-lig. Għatlu issa nafu li hemm missjoni diffiċli, imma mhix impossibbli kif inhu l-format tal-kampjonat. U ġillik. Issa li ħarsu Ġil-lig u 4.8 miljuni euro. Għax minn dak il-lig waslu saw. la jiena Runsa. good luck to them, nħu pjaċir ħafna għan-nies tal-Ħamrun għas-supporter speċjalment għax ħanajlek bqajt impressjonat meta mort magħhom sibt appoġġ, imma meta ma bqajtx il-messaġġi, il-telefonati. Bqajt impressjonat kemm vera baqgħu jirrispettawni għandhom jirrispettawni sal-lum. Però il-fatt li l-klabb tal-Ħamrun baqa' jikber u daħal fl-Ewropa u fil-Conference League u daħal fil-gruppi, jiena nħossni onorat ukoll. Illi jien Xejn kont wassalthom se. le ma wassalthomx sem. Jiena nħoss li kont parti żgħira minn dan is-suċċess. Li ma rebħux il-lig All right, ma kienux vera. jaslu sem, ma int wassalthom. Ma- mhux ma wassalthom. Imma l-bib int ftaħtu. Taħta jien. Tajjeb. U nħossni kontent illi dal-klabb wasal semmek u jien ma tliftx logħba waħda milli labu fil-lobit tal-Ewropa. Kollha rajthom fuq it-television. Kien hemm logħba rajta darbtejn għax qatt nara ċertu affarijiet. Waħda ma' Rozan. Le, ma li rabbu bil-penalties. Hawnhekk is-centenary. Dik ġejt rajta. U vera nieħu gost għax ħanajdlek it-tim tal-Ħamrun qed jilagħbu f'livell on paper ola mill-futbol Malti on paper. Però Wekkuta.
Pero xi darba dawn ġew dominati fil-pitch? Jew deru inferjuri? Qatt. Anzi, naħseb li Qatt. setgħu ħadu żjed punti. Għalek qed ngħidlek qatt ma labu ma tim li dominhom jew kif tgħid dawn tilfu ħebxejn imma faqawhom le. Baqgħu dejjem labu l-logħba u kif interpretaw il-logħba kienet b'mod pożittiv ukoll. Ġifieri jiena ħossni kuntent ħafna u ferħan jidda s-suċċess li qed jagħmlu l-ħamrun fl-Ewropa. Ġifieri anke l-ground immur narhom fil-logħbi tal-lig u rajthom mal-belt il-weekend li għadda. Le, inti Xorta nirringrazzjahom. Inti Winston kont irbaħt il-championship ma' Naxxar u xek. Fil-First Division kont irbaħt promotion ma' Vittoriosa. Mbagħad ftit snin wara rbaħt promotion ma' konna tlajna Champions ma' Naxxar, konna ġejn decider mal-Birgu. Irbaħt il-trofi tal-First. Irbaħt il-trofi tal-First ma' Żabbar, it-tieni sena li bdejt nikkoċja mat-timi tal-kbar. Mbagħad kont ikkoċjajt lil Ħaltarxin ukoll, is-Sirens għamilt sentejn, konna kellna żewġ staġuni pożittivi ħafna. Mbagħad mort ma' Marsa Xlok u dħalna fl-Ewropa wkoll. Ġifieri, mbagħad it-tieni sena Marsa Xlok wara 5 logħbiet ma' U inti kompletx. propja minn fejn int? Jien mill-Imġar. Mill-Imġar. Propja. Xek nafrek jien. U bdejt il-futbol mal-Mosta, under 14 u under 16, konna ħadna l-iktar under 16, kont skorjatin fil-final. U f'dik il-final konna rabna ta' qali, konna rbaħna l-Slima 1-0, u jina u diħel minn ġo dressing room. Ġo dressing room niċċelebraw, kien hemm għalla jaħfirlu Paolo Pola Bela, tar-Rabat, rablu. Ġibidni minn idi, 11 ta' Marzu miet, kontem kien jien. iżomma l-Inter bħalek. Mela miskin. Ġibidni għalli isma' għallinti mill-Imġar, u għatlu iva. Għalli tiġi mar-Rabat dak iż-żmien ir-Rabat kienu rebħu l-lik. Zoom. Fi żmien Hope Carmel, David, il-Sixpence, il-Chicowe. Għatlu għantik il-telefon number ta' dar ċempel il-missieri. Memma l-mosta speċajt mar-Rabat. Jgħamil 3 snin mar-Rabat, konna ħadna l-lik tal-miners, konna ġejna t-tini fil-lik tal-under 21 dak iż-żmien. Kienet esperienza sabiħa. Amma mbagħad mit missieri u il-futbol traskorajtu. U wara li għaddew ċertu labt, ġifieri second u third division labt, ħafna lob. Pero dejjem f'moħħi kelli l-coaching u kont ngħid dak li ma rnexxilix nagħmel bħala player, ħanamel minn kollox biex nagħmlu bħala coach. Fada l-aħħar kellimtek ħafna fil-hospitality konna il-ground bejn Valletta kienet. Valletta Hibs. Valletta Hibs. U domna ħafna nitkellmu u ġobni l-istil tiegħek, però ma nistax nifhem kif ħadd ma tantak biex tarġa' tidħol bħala coach. Le ħankun U onest. żgur li bħala coach il-karriera tiegħek ma spiċċax. Le jiena bħalissa qed nipprova nieħu l-pożittiv. Fil-ħajja tieħu kollox mill-pożittiv. Mhux ma nimmissjaħx il-coaching għax inkun qed ngħidlek qed nikdeb jew niġi ngħidlek le qed inħossni tajjeb. Le, il-futbol nimmissjaħ inħobbu, il-futbol Malti niffollow minn kont żgħir. Però kellmuni xi klabs imma ma nixtieqx li mit-Challenge League. Ma nixtieqx li ninżel hemmhekk għalissa. Kif inhu l-futbol hawn Malta bħalissa hawn ħafna Coaches barranin. barranin. Dis-sena fil-Premier kull ma nbidlu żewġ coaches biss, meta f'seasons preċedenti anke nbidlu 4 u 5 coaches, ġifieri jien mhux qed ninkwieta naf li l-lum jew Tistenna xi coach jiġifieri spiċċa. Le, ma onestament jew pereżempju ngħid nixtieq li da tim jitlef dil-logħba forsi neħħu l-coach. Żgur li le. Jiena mmur ground biex nara l-logħba u jien dejjem inħalli f'idejn il-bambin għax is-season li ieħor wara d-disfatta li kellem ma' Marsa Xlok għax da fl-Ewropa morna tajjeb ħafna. Labna mal-Partizan Tirana tal-Albanija. 1-1 away u tlifna 2-1 fl-aħħar go li 99.9% kien offside għax konna niġu fl-extra time. Mbagħad tlifna 5 logħbiet fil-lig għalhekk kien disfatta kbira bħala coach bekk waqaft jien tlabt il-President Luħani jaf. Qatt ma bsart li fl-istess staġun wara dik id-disfatta ħanispiċċa nerbaħ il-lig ma' klabb ieħor minn bażara. U jien dejjem ngħid id-destin u l-bambin. Allura jiena nħalli f'idejn Alla ngħidlu għamel bija li trid. Jiena lest għal kull xenarju. Imma jekk f'Jannar, issa, ġifieri kif jiġi għat-tieni parti. Sija. Fil-fatt huwa il-parti li irbaħt il-lig. Senilu. Jiġi klab tal-Premier. Top 6 jew bottom 6. Titħajjar?
Anka bottom six? nitħajjar iva, pero rrit nara l-affarijiet xi kollu f'moħħu l-klabb ukoll. Ġifieri illum il-ġurnata jiena nħoss li mhux l-importanti mhux li nikkoċja. Fejn u kif u ma' min. Da tista' tmur tikkoċja ma' klabb tgħid iva ħammur nagħmel 3 xhur 4 xhur naqla xi ħaġa tal-flus u minix lesli biex nagħmel dawn l-affarijiet. Jkun hemm klabb b'viżjoni tajba u serja nitħajjar iva, mal-ħamrum mort, mhux xinbeda il-closing ground. Fl-aħħar żewġ logħbiet ta' closing ground qabel nqasmu t-timijiet, ġifieri kien hemm riskju wkoll li qasnamlhom mal-ewwel 6 u mort. Qed tifhem ġifieri konna tlifna Ħadd kien qed jgħid niftakar lajta kienet u nismajta żgur. Lajta kienet għax Joseph Portelli ma jinteressax dis-sena donnu ma il-kelma ġibek in-nies fit-triq. Ħanajdlek. Ma jridux il-lig dis-sena ħajtlaq kollox. Ma kien vera xejn. Jiena Joseph Portelli ħdimt miegħu xarejn u nofs. Min jgħid id-diskors vera x'mefx Joseph Portelli. Joseph Portelli bniedem ambizzjuż ħafna u dejjem moħħu jew den li jekk jixtieq jasal sem minn jew minn hemm irid jipprova jasal. U s'issar nexxielu wkoll, jiġifieri. Min jgħid id-diskors jew min qal is-sena l-oħra li l-ħamrun ma ridux jiġu l-ewwel fl-opening ground, mu vera xejn. Ma nemminx, nibqgħu jiġġieldu sal-aħħar. Vera xejn. Ġifieri kull klabb. Jiena xi ħaġa li d-ġimgħa kont qed nara fuq it-television weġġietni li rajt Belt Ħamrun tal-Ġubilì. Logħba sabiħa, logħba se tmarret kull naħa. Il-belt kienu tajbin, ma serqu xejn, fl-opinjoni tiegħi jien. Naħseb li l-belt dik il-logħba tattikament kellhom daqsxejn eċ fuq il-ħamru. Naħseb fl-opinjoni tiegħi. Kienu weġġejn mill-logħba ta' qabel u rridu jpattuha. Manka tattikament kienu iktar. Kienu tajbin ħafna. Kellhom nofsi ground sod ħafna. U l-ħamrun jista' jkun ħasbu li issa ma jista' jilħaqhom ħadd tal-għalhom ar-rashom, jista' jkun ukoll. Ma naħsibx ta'. Frajta jien. Ħanejdlek, di tara f'timijiet kbar illi kollok performance matul il-ġimgħa fl-Ewropa tajba, u mbagħad jiġulek fl-logħba tal-lig u jitilfulek ġieli pereżempju tingbir jitlef ma' tim li qed jiġi ta' relegation. Aħseb wara Belt u Ħamrun. Żewġ timijiet li tnejn mill-aqwa li għandna f'Malta, ġifieri il-Belt qegħdin it-tieni issa. Ekku, imma inti wieħed li ssegwihom kollha kważi, u mhux minn fuq it-television. Nemmur il-ground ħafna mill-logħbiet. U kien minn nies, tieħu pjaċixin tisma' n-nies l-ajat tan-nies, il-banda ddejjaqni narġa' ngħidha mal-ajat jogħġobni immens. Imbagħad għandek kien hemm il-logħba tarxi ma' Saxrok. Ma' Saxrok tim qawwi ħafna wkoll, x'nibqa' ngħid jiena ħsibt li se jkunu lesti għall-final ma' Saxrok hekk hemm minn dis-sena jien ma' fallili. U ħal tarxin tim tal-qiegħ kien sissa. U jalla kien hemm mitruħ. Ivin bqajtem rajt l-ewwel ħaf u tlaqtu mbagħad. Ħasra, ma ara. Irridu naċċettaw. Il-futbol Malti huwa dak li hu biex jiġi segwit. Segwit ħafna ma min imur il-ground. Jien nieħu minni wkoll illum il-ġurnata qabel meta kont żgħir ma kellix option fejn mmorru il-ground. Illum tista' id-dar. Waqt il-ħin tal-logħba ta' ħaltar xin ma' Marsaxok minn għalek minn Stersbar kien hemm Chelsea Arsenal. Fil-fatt id-dar. Imma għattarom it-tnejn. Eżatt, jiġifi xorta segwejta l-logħba. Tifhem ma' moħħok. Fimt kieku m'għandniex dik il-fakultà li naraw il-logħb Serja, Spanjol, Ingliż, forsi kulħadd imur il-ground imma dik hija. U llum in-nies hawn iktar fejn toħroġ fejn taħli tgħaddi l-ħin f'affarijiet oħra wkoll. Fimt ġifieri qabel aħna bum futbol. Mbagħad allura għaliex il-Belt u l-Ħamrun. Ma mhux huma l-crowd pullers ta' Malta huma l-ikbar tnejn. Kien hemm Birkirkara fi Birkirkara meta jkunu sejrin tajjeb. Daw dejjem meta sejrin tajjeb, jmorru l-baħar. Bħal-Ormi meta jkunu sejrin tajjeb. Mbagħad għandek Florjana ħibs isom ċertu konsistenza. Florjana normalment meta jkunu kontra l-Belt. Le, manka meta jkunu pereżempju tiġildu għal-lig u hekk, pereżempju ma mill-labu l-aħħar il-Florjana fil-lig. Diżappuntawni, ma tantx kien hemm nies qegħdin l-ewwel dawn ta' qegħdin l-ewwel.
labu l-Tony Bezzina Stadium. La, Nsejt ma' min imma Nsejt ma' ma' min, xem jizlaqqas. imma Jina daw l-affarijiet idejquni, daw joqtluħ il-futbol Malti. Tajjeb. u għalek l-MPL qed tipprova tippuxja iktar u min jgħidlek ħabba l-grounds għax ma orrajt vera, ma pass, mhix faċli imma pass, imma xort u mbagħad aħna għandna xi ħaġa oħra. Nemmen jien il-Maltin aħna nis negattivi wisq. Anke xi ħadd tagħmel żball mill-ewwel għax hekk u għax hekk u għax dak hekk. Nitkellmu nippruvaw inċabsu dak li jkun, fehmtu, nippruvaw nitfgħu del ħażin fuq il-futbol Malti. Jien mhux qed ngħid li ma jkunx hemm, imma jekk forsi jkun hemm daqshekk, bli ngħidu nġibuh daqshekk. Jien naħseb inti tiftakar għax ilek ħafna fil-futbol, bħalma niftakar jien snin ilu li kull logħba anka fil-miners ta' xin kont fil-Kumitat tar-Rabat. Dejjem l-lum kanna l-mixtrin, anka fil-miners. Anka fil-miners. Mux qed ngħid li ma kienx isir, ma issa m'għadhomx jissemmew daw, issa bdejna bl-imħatri. Issa bl-imħatri. Da l-affarijiet. L-lum qed jitħarsu tajjeb qabel kulħadd dak għandu ma jieħu sitt xhur u dak hekk. Ħanajdlek tħallas kulħadd bħalissa ma tantx għadek tisma'. Waħda mill-affarijiet li niddejja nisma' meta anka fuq programm li niddiskutu dawn l-affarijiet, jien nieħu pjaċir. Nisma' programm u nitkellmu fuq dak li qed jiġri ġol pitch. Għax il-verità, il-pitch dik il-biċċa ħadra, aħna dik niddiskutu, mhux orrajt vera, m'għandniex supporters, il-livell għalli u għandna ħafna baqax, da diskussjoni dejjem fuq għamja, fuq ħafna barranin, fuq il-supporters, fuq il-betting, fuq hekk, le. Ejn nitkellmu fuq dak li jiġri fuq il-pitch hemm is-sabiħ. Tal-barranin. Dik il-futbol. Nsemmi tal-barranin. Il-ġimgħa qrajt li kien hemm xi laqgħa tal-MPL u sa jżidu xi tlieta jew erba' barranin oħra. Inkitbet, però dik għadha mhix deċiża. Id-deċiżjoni għadha ma ħaditx għax inċempilt. Tajjeb? Hemm diskussjoni. Hemm diskussjoni, ma tistax toħroġ li Joseph Muscat għallek sa jsirek. Le. Qed tifhimni? Ma dan All right, huwa ġurnalist imma ħariġa. Le, ma kulħadd interpreta kif iridu. Ġifieri. Jien dawn l-affarijiet ovvjament narhom għax naqra il-ħin kollu. Però jien nieħu pjaċir. Ma tagħmel differenza. Ħanajdlek pereżempju. Għax pereżempju l-Italja ħansemmilek il-Milan, sejma l-Inter. Il-Milan għax għandhom plejer wieħed fit-tim nazzjonali, x'mhux Taljani, fit-tim tagħhom, qegħdin l-ewwel. U qed jilagħbu tajjeb immens. Imma mbagħad tirrifletti fit-tim nazzjonali Taljan ukoll. Iva. Dirridu naċċettaw ir-realtà. Imma huma biss Italjani biss, l-Ingliżi m'għandhomx barranin. Imma l-Premier League Ara kif ħarbtuh. Imma l-Ingliżi ilhom jibbildjaw mill-youth sector bil-programmi li jagħmlu u xorta ma waslux fejn xtaqu. Ma issa ma ħadu l-ebda ta' Eżatt, imma hemm ħafna players. Serquwa. Ħerġin. Ma naqbilx mi għax inżomma l-Ingliżi. Iva ma dak il-għalferek. Imma jien li kont qed ngħidlek illi anke jien naħseb wasal iż-żmien. Ma rridx nidher li qed nikkritika assolutament. Illi anke fuq programmi tat-televiżjoni ejja nippruvaw nitkellmu iktar fuq il-logħba mill-logħba mhux fuq affarijiet oħra. Sekondari, antik eżempju, naħseb tara futbol Ingliż, inti bħali, x'jagħmlu wara l-logħba? Jitkellmu fuq kif ġie l-gowl, l-iżball li għamel dak, it-tattika li uża l-coach. Jien naħseb kieku isiru programmi fejn nedukaw iktar in-nies għalfejn għamel dik is-substitution, kif ġie dak is-set piece, kif ħadmuh, naħseb ikun hemm iktar interess. Għax dawn l-affarijiet ġbajna nisimgħuhom. Jien inni nismagħhom u issa jiena dak ibiedu n-nies. Il-programmi ta' television fuq il-futbol mhux qed ngħidlek nismagħhom kollha, imma nsegwu ħafna minnhom. Ġien nkun qed nagħmel xi ħaġa u noqgħod nismagħhom xorta. Imma dejjem diskors fuq in-nursery, fuq il-barranin, fuq is-supporters, fuq hekk. Ejja niddiskutu l-pitch, il-pitch sabiħ, il-pitch il-qalba ta' kollox. John Bonello, meta għarajn, Henry Bonello,
meta ġi hawnhekk xi ġimgħatilu. Smajtu l-aktar. Għalli minnu tajjeb jilab. Nista' nispondik fuqha. Minu tajjeb jilab. Imma irid jieħu ċans biex jurik li hu tajjeb. Naqblu? Iż-żgħażagħ qed jieħdu ċans biex jiruna li huma tajbin. Tort tagħhom imma jew intom il-coaches mattuhom xi ċans. Il-coaches u kif inolliku. 8 barranin. Imma hu xi coach, int coach. Li jħobb jitlef. Ħadd. Għax indini ġieli jgħidu bil-coach kollox traw fl-antik jgħidu għali. Jgħidu miġifieri il-coach għata ħabbat wieħed. Isma' illum tittilab ħażin. Inti titfa' autogol. Ħanajdlek. Inti tagħmel penalty. Assa ddiri minn moħħi. Ħanajdlek. Is-sena l-oħra. Forsi ħanajdlek. Kien hemm sitwazzjoni li kieku l-Forjana tilfu mal-ħibs. U kien jitlu l-ħibs. U ma rebħux il-ħibs. Ġewdru. U daħlu l-ħamru. Mel inti, president tal-Forjana, ħajmur fuq il-players, jew fuq il-coach, jgħidu l-lobar nitlefa. Ma tarax. Bjek, għallax nistaf dawn l-affarijiet, inkella nagħlqu kollox, u ma nabux futbol iżjed. Xadab tada ħażajkx fejn. Bir-rispett kollu. Sajkx fejn. Iġifi, dan l-għajdut fit-toroq, dan għalhekk qed ngħid jien, hemm bżonn li nitkellmu iktar fuq il-logħba kif tintlab il-logħba. Ara dak it-tim lab 4-3-3 u dawk labu 4-4-2 u dak labu bit-3-5-2 u d-diskussjonijiet ikunu fuq dawn l-affarijiet, mhux fuq l-affarijiet. Skużi l-kelma imbarazz. Ekku, pereżempju, ħansemmilek opinjoni tiegħi din. Però rajta żgur. Il-logħba li labu kontra issa fil-Ħamrun kontra il-Gibraltar, il-tim. Mela, jien personali, mill-logħba ta' Lausanne, dak il-player Tune. Joġobni għandu ċertu si kif jiftaħ il-ċansijiet, joħloq il-ċansijiet, kapaċi one-on-one, pero għandu manija li ix-xibka fil-bahar jara. Ma nafx, għandu xaħġa li jien id-dejjaqni fiħa ifalli. Ifalli. Għamila darba, darbtejn, għal-kem bil-gow tiegħu waslu fej waslu wkoll. Askorja. Jgħidu wkoll, xuf skorja bir-ras. Issa, l-aħħar logħba jien kont qed naraħ issa mal-ħall dat-tim. U waħdi d-dar, waħdi, bdejt għax nitkellem waħdi, mara ġiet Mhux waħdek, titkellem waħdek, mhux waħdek. Ħallini nqgħod nparla. Jew nkellem lit-tifel iżjandu senti qasaf xi ngħidu ġifieri. U qed imma dal-Madonni coach. Iva ma jaqalawx, ħajibqa' jfalli ċansijiet. Ma jaqalawx. U qalaw. U l-Ħamrun taw 3. Il-weakest link kienu dejjem. Mux qed ngħid it-torti jew ta' ma donx jifmuna ħażin jekk qed jagħmel apposta. Ġon ħanajdlek. Imma x'inbidlu. Ħanajdlek. Skolli dak li il-coach baqa' jemmen fiha x'ħalli hemm, imma x'inqalgħu fil-fatt dak li bidel miegħu skorja mill-ewwel. Ħanajdlek. L-ewwel net tittara vera telef iċ-chances, mhux ħan nidħol fil-mertux da meta plejer jitlef ċans. Tittara x'għamel u fiex wasal biex telef dak ċans. Joħloq ċansijiet ukoll. U kif joħloqhom. Joħloqhom bil-kapaċità tiegħu, jagħmel il-ġerjat tajba, jaf jattakka l-ispazju tajjeb, mhix qed ngħid li jagħmel għax ma tħallx fid-dettall. Narhom jien. Għax ma tassa tiegħu. Imma tarhom anke jien rajthom, imma id-dettall huwa importanti fil-logħba tal-futbol. Issa, jekk tilef dawn chances, u mbagħad kif qed naħna skurja. U rebbaħ it-tim. Il-logħba ta' wara għalaw muskurja u 3 l-Ħamrun. Ma jfissirx li hu ma kienx qed jagħti rendiment biżżejjed. U forsi kien hemm bżonn li naqra. Imma forsi wkoll illi dal-plejer, il-coach fil-parti difensiva kien kontent bih għax qed jippressa tajjeb. Issa forsi vera ma kienx qed jagħti rendiment biżżejjed bil-ballun, imma fil-parti difensiva forsi kien qed jgħinu u dak li qed jitlob minnu l-coach kien Jefferson tal-Belt. Big man. Dak l-istess ifalli ħafna ċansijiet, jirbaħ ballon s-saxħa li għandu l-istil ta' Lukaku minn daliet u inizzel u da. Pero jfalli ħafna ċansijiet ukoll.
Pero dak mbagħad xintara fid-difiża dejjem hemm wara, jaqla. Dak ukoll personali ngħid kemm mhux ħanidħol fil-mertu ta' Jefferson u li qed insemmu eżempju bħalhom hemm u oħrajn. l-coach tal-Belt għax il-coach tal-Belt huwa coach bravo tejn li nemmen li qed jagħmel biċċa xogħol kbira mal-Belt. Però forsi Jefferson ukoll il-logħba tiegħu hija ta' striker waħdu. Il-Belt jilagħbu bit-tnejn u juri biċċa kbira. Imma da tittara mbagħad il-coach irid minnu forsi il-coach very efficient. Imma kontent bih mbagħad bil-pressjoni li għamel għax jista' jkun ukoll. Għax hemm isir l-istudju tal-logħba illi juri huwa top scorer tal-lig naqblu. Iva. Mela bil-preżenza ta' Jefferson juri qed igawdi. Jien għaddejt minna ma marsax lok. Meta kalli Qed tibgħat iżammit, imma mhux jilab. Ma għalhekk, qed tibgħat Imma iżammit. żammit mhux ħajtik il-karatteristiċi ta' Jefferson. Le. Fem differenti. Intelligenti iktar minnu, jaf Ħafna. il-ballun, u jaf jattakka l-spazju iktar minnu. Imma mbagħad xi niġi saħħa ma saħħa Jefferson. Jien meta kont ma marsax lok, meta ġibt il-Juri u l-Fernandinho ma marsax lok, rrid big boy biex l-attenzjoni taqa' fuqu. Ħalli dawn mhux ma jimmarkawhom lok, x'tax jimmarkawhom, imma jkollhom iktar freedom of play. Qed tifhem? Jekk ikollok issa jista' jkun li Jefferson qed jissagrifika ruħu għal Juri. Issa, kif qegħdin jilagħbu, they are doing well, qegħdin it-tieni, jiġifieri well done. Ħadd ma jista'. Aħna qegħdin nitkellmu qed inkellmek għax bħala coach. Qed ngħidlek Ħabib bħala coach kif għax-xogħol tal-mentalità tiegħek kif tara l-logħba hija differenti minn tiegħi. Eżatt. Għax niftakar hija kienet konna nkunu d-dar u l-bużu konna nillatikaw ġieli nargumentaw mhux nillatikaw. U kien jgħidli mintom il-ġurnalista jimma l-oħrajn. Qatt ma labtu futbol u tridu tattakkawna u tridu tattakkaw il-coaches u qatt ma labtu futbol. Qedlu però nafu narawh. Jien kont ngħidu tajjeb, imma ma kienx hemm minn ħadd kritika. Kienet iddejqu. Ħanajdlek. ċertu kritika kienet iddejqu. Hemm differenza bejn tara l-logħba u taqra l-logħba. Fimt? Jiġifieri jien ġieli mort il-ground, ħan nilagħbu kontra pereżempju r-Rabat. It-tim lieħor għas inkun naf sistema lab. Għax tant kont nifokat fuq it-tim tar-Rabat pereżempju, li ma nkunx naf. Ġiel qas ir-riżultat mhux ma nkunx naf, imma ma jeffettwanix. Tant kun iffokat, inti tittaqra jien darba ilu ta' dan, meta bdejt nikkoċa fin-nursery tal-Hibs. Kien ġi scout, kien ma Bermit dal-scout. U bdejna nitkellmu, u għatlu kif taħdmu. Għallina immur nara logħba, għalli tuni plejer, għalli 90 minuta għajnejja ma naqlaħħomx minn fuqu. Għalli qasin kun naf kif qed jilagħbu t-timijiet, x'sistema qed jilagħbu r-riżultat. Għalli dak il-plejer biss. Għalli 90 minuta għalli bil-karta u bil-bajra u n-nizzel. Għalli 90 minuta. Għalli qasin kun naf. Winston, il-problema mhux tan-niesis, soqgħod nitkellem fil-problema tan-niesis, taż-żgħażagħ Maltin li ma jibqgħux tilejn fil-livell li jibdew bih. Għax dik il-livell tekniku jkun tajjeb immens. Imma ma jibqgħux. X'inhu jiġi għataw qalbhom? Mhux ma jibqgħux. Il-players barranin fil-livelli iżidu u tagħna kif aħna magħmulin aħna, kif qed nagħmlu, qed nibblokjawhom. Ħantik eżempju. Mela. Dismajtek tgħidha ground. Le, ħantik eżempju ieħor. Aħna l-coaches ikollna periodization jgħidula. Ikollok periodization minn logħba, ikollok periodization ta' xahar, ikollok periodization fuq sena sħiħa wkoll. Mela. Meta il-players li jkunu qalbu mis-17 suġġew biex jilagħbu fil-youths, fil-minors, il-clubs, kont nagħmilha jien bħala coach, naqbad 5-6 players u noħodhom miegħi. Biex nagħmel is-session, biex ikolli 22 player. U biċċiet minnhom ikunu jitilgħu mal-iskwadra tal-kbar ukoll. Mela x'jiġri? Dawn midweek it-tlieta jew l-erba' ikollhom il-lob mal-minors. Mela. Ma jiġux.
it-tnejn u t-tlieta jkunu jitrenjaw mal-kbar, il-biċċa l-kbira ikun hemm load. Speċjalment it-tlieta fuq il-players, mela dawn ikħej jitrenjaw mal-kbar jaf ikollhom load. L-erba' jmorru jilagħbu, suppost match day -1, il-load tkun baxxa. L-erba' labu, il-ħamis recovery, suppost huma wara l-logħba jinżlu mal-kbar. Il-ġimgħa dawn mal-kbar meta suppost huma mill-erba' match day +2 suppost tibda iżidilhom l-intensità. Hekk it-tim tal-kbar koħħejla bis-sibt, dawn il-ġimgħa mhux jagħmlu xejn. Id-dottor ta' minnu. Tijak il-coach ta' il-ħamsa. Tal-coaches kif għax hekk kien is-sistema, qed tifhimni? Hekk kien is-sistema. Qabel kienu jilagħbu Monday il-miners biex kemm jista' jkun jibqgħu għaddejjem il-perjodu. Imma neħħewa wkoll mhux ħanidħol fil-mertux. Imma mbagħad jixbaw il-plejers allura. Mhux jixbaw ma mbagħad jarġam gap oħra. Dawn il-players, dawn żgħażagħ. Meta ħejlabu? Meta jieħdu ċ-ċans? Iddaħħalu 5 minuti tkoqgħod terbaħ tlieta b'xejn. Dak ċans. Mhuwiex hu. Dawn iridu jilagħbu. Issa kif inhu l-kampjonat, kif qegħdin, diffiċli għalihom sfortunatament, mela x'jiġri? Jew jixbaw, jew ma jiġux training, jgħidu iwa mmur darbtejn fil-ġimgħa nittranja u ninżel mal-miners. Dal-livell tagħhom bum, ma jinżel hemm isfel. Awtomatikament. Barra lil-lik tal-miners, tal-youths, ikollok 4 timijiet tajbin, l-oħrajn ikun hemm gap bejniethom. Fimt? Allura M'hemmx hemm gap tal-kbar. M'hemmx fil-Premier hemm gap kbira. Issa le. M'hemmx kompetittività. Kemm ilhem bl-MPL le. Il-biċċa però kienet la qabel Winston. Mhux kemm ilha bl-MPL. Hawnhekk ħan nikkorreġik naqqa żgħira. Kemm ilha li fetħu għal iktar barranin. Mhux bl-MPL mis-sena ilu law. Għax inti meta ara. Għal taqbel ikun hemm miżjed barranin? Personali. Egost ħanejlek. Dak kulħadd tiħares mill-perspettiva tiegħu. Jekk jiena coach, aħjar ikoll il-barranin. Għax jien nista' nikkompeti. Jekk tagħmel ix-xelta tal-barranin tajba, vera importanti li jkollok players Maltin tajbin, imma jekk tagħmel ix-xelta tajba tal-barranin, int ħadd tiġi viċin it-timijiet l-oħra. Qed tifhem? Issa, jekk kif ġara, konna b'5, ġejna b'7, b'8, qed tifhem? Issa ġejjem xi 12. 11 qed jgħidu. 11 jew 12. Qed tifhem? Issa. Mela x'ħaj kollok? Kollok 11 il-barrani jilab, 11 il-Malti fuq il-bank. Però fimni, minħabba l-istorja tal-Ħamrun, tiġi fierek, ħanejdu hekk. Minħabba l-istorja tal-Ħamrun tal-Ħamrun li qegħdin fil-Conference League. Minħabba li dawk jistgħu jirreġistraw 14 minn għalija. Insomma, 14 barranin tista' 14 barranin. Kollok 11 fil-line-up. Però kif jinqalaw, jiġu neħu 2. Le. Messa xrabuhom. Le, stenna. Inti se tirreġistra sa fejna fin 14. 14. Ikollok players reġistrati. Jien naħseb il-Ħamrun għandhom iktar minn 14. Iwa jkollhom iżjed, imma kif jinqalaw mill-Ewropa, mill-gruppi, jiġu neħuhom. Essent bħala coach. Tajjeb il-misan neħijin. Fer? Għalek għedin jippu. Tawni għalek, allura jkun kulħadd għalli dawk jibqgħu hemm. Imma stenna. Imma fera li kinti li qed tikkompeti mal-Ħamrun biex terbaħ illi kull Ħamrun għandhom 17 il-barrani u jien għandi 14. Irridu nitilqu flimkien. Għalek. 14 b'14. Mela allura biex tkun fer għandhom il-Ħamrun għandhom jibqgħu bli għandhom. Il-Ħamrun għandhom il-problema li għandhom bżonn squad depth għax għandhom il-lob tal-Ewropa, jilagħbu fil-weekend li għandhom. U jien għandi dritt ukoll għandi kolli dritt li jien ikolli l-istess. Jien naħseb hemm bżonn biex inkunu fer, ma xiġri. Ma ninsewx li din hija l-ewwel esperjenza li kellna tim Malti li qed jilgħab fil-fażi tal-gruppi tal-Conference League. Però ma għajniex għandek. Le, mhux tifhem. Le, ġifieri jista' jkun hemm iżjed. L-ewwel sena qed ngħidlek li din hija l-ewwel sena, l-ewwel esperjenza għal Malta. Mela da żgur li hemm nies kompetenti li huma fl-MPL u forsi anke fl-MFA ukoll li qed jaraw x'jistgħu jagħmlu biex dis-sitwazzjoni ma terġax tirrepeti ruħha s-season li ġej. X'naħseb jien? Tifhem?
Għalek għed jistudjawa, u bdew minn issa jistudjawa. Għal-ħamrun mhux fer li ma jkollhomx squad depth iktar barranin. Però għall-oħrajn. Imma l-oħrajn li qed niġġieldu ħana tilqu għalik fl-imkien. Importanti li tilqu fl-imkien. Għajdu nkunu fair. Jekk int għandek 14 barrani, Għajdu nkunu għandek fair. 14 barrani. Sarattant ukoll issa ħarġet li iridu jħallsu l-players. 60 euro. 60 euro professionals. Jina dina. Min taħseb li ħajħallas dawk? Il-klabs. Imma għalek, ġifiri inti klabs, lo kittjom toħdilom, 60 euro l-MFA per rispet. Ek minn is-sejjer żball. Jina għandi ċirkulari. Illum kellu jsir xi meeting. Illum minn għalija. Ek minn is-sejjer żball. Però ċirkulari ħarġet. U fil-fat ħammu naqra bla kantunieri għaw. U għanna l-Lala Bela li tkellem dwara fuq program ten fi Monsignor, il-kampjonat, u għandi silta minna. U tistow tisimaw bħalissa. Il-Malta Premier League kidbet l-assoċjazzjoni l-MFA għax pretendejna li nkunu konsultati. Jekk xejn, ġifieri kif ħartet ċirkolari kienet aħbarajina wkoll li ħad tidħol din it-tip ta' license fee. Fil-prinċipju ma naqblu żgur, ġifieri li plejer għandu jħallas biex jilgħab. Ma naqblux aktar u aktar għax fl-aħħar mill-aħħar il-klab se jkunu qed iġorru eventwalment dik l-ispiża. Ma naqblux ukoll li ħarġet ċirkulari ġimagħtejn ilu biex tibda minn issa. Ġifieri nippretendu jekk xejn niddiskutu biex tibda mis-sena d-dieħla. Il-Malta Premier League ma kienx konsultata, ktibna lill-MFA, qed nistennew risposta min-naħa tal-assoċjazzjoni, imma fil-prinċipju żgur li ma naqblux ma' din it-tip ta' license fee u hemm naqra dubju wkoll fuq l-allokazzjoni, ġifieri jekk 33% ħajmorru għall-fond, il-bija tal-flus se jiġri bihom. U dan issa qiegħda full-time professional ħallas 60 euro, 16 cents per day, xumbat l-MFA ġabita bi 16 cents per day. Part-time 30 u għamiċer 15. Però il-bicċa li hija li 33 of every professional player registration fee will be allocated to a dedicated player protection program. This fund will support players whose club ceases to exist or is declared bankrupt, leaving unpaid salaries or medical expenses. Hawnhekk naqbel. Għax qed jgħidu li dawk il-players li jispiċċalhom il-klabb jew inkella ifalli l-klabb, daw jieħdu up to 3 months salary, subject to available funds and a one-time reimbursement of up to 5,000 euro for medical expenses. Insomma, u diversi oħrajn hawnhekk f'din l-idea hija tajba. L-idea tajba, l-idea tista' tiġi diskussa, imma u Malta għandna manija anke fil-politika. Jekk toħroġ white paper u ma naqbix magħha kulħadd kontrija, sew fil-politika u sew fil-da. Kieku jiddiskutu isma' dit biċċa mhix tajba, dit biċċa ejba tagħmel sens. Toħroġ għall-aħjar u flok il-V kontra l-Va, bħal dak il-programm li jew il-PBS V kontra l-Va, jistgħu jitranġaw l-affarijiet. Fil-rittu kol najt li għanna u kol filmat li għawnek kont kellimt kiet idea ta' Joseph Muscat li d-dejqu il-sistema ta' dro. U l-Amerika fil-fat ilhom minn nofs disejnijat il-lobiet li jispiċċa memx lobiet li jispiċċa. Mux l-Amerika, ħanajdlek, l-sports tal-futbol huwa l-unika sports fid-dinja li hemm id-dro. Fl-ebda sport. L-Istati Uniti neħħewa fil-disajnijiet minħabba l-fatt li għamlu għamin jiġi dro tajjeb u dibat li Chris Camilleri filmat, Chris Camilleri kielab mal-Belġ Lawċi, għadu jielab. Kellu ħuħ, John Camilleri. Li dawn, meta jiġu dro, jingħata penalty b'mod differenti fuq stil tal-hockey. Il-plejer li jagħti il-penalty mhux f'nofs il-ground,
jitlaq bil-ballun, il-gowler joħroġ mill-lasta, joħroġ biex joħodulu, jiġu one-on-one One against miskodja. Min jirbaħ il-penalty shootout, jekk shootout, jieħu 2 punti. U li ħor jħobbhom. U li jħor jieħu punt, għax ma jkunx telef, u r-rebbieħ jieħu 3 punti, ħalli naqsu id-drojiet. Sadattant, Mario Għaxa kitbidna wkoll, Mario Għaxa kien jaħdem fis-segretarjat tal-MFA, fejn ma jqabilx li l-MFA titlob flus lill-players biex jilabu, biex jirreġistraw, biex jieħdu l-licenzja. Meta, skont Mario Għaxa, daw qasbis jorganizzawlhom il-Premier League huma. U sadattant jgħidu l-flus minn għandhom. U għandna wkoll filmat, sabiħ ħafna, fejn għanna National Stadium passatur tal-ilma. Araw l-ilma nieżel. L-ilma nieżel waqt logħba fix-xita. Daw tinsiex ftit ta' snin ilu kienu kitbu il-laqda kittiba sports, il-ġurnalisti, fej l-MFA ket għaltilhom li se jitranġa kollox fissa 2004. L-lum 2005 u qed ngħidlek jekk tittieħu xawer u tifranka l-flus tal-ilma, tmur hemmhekk u tieħu xawer first class. Da ħelu. Għalli ħajbużu għandi 23 sena minn Għawdex u wakkanit ħafna għal mal-ħibs. Iva minn Għawdex u mal-ħibs. Ovvjament, meta kont involut inti bħala ġurnalist ma niftakrekx, pero qed toġobni ħafna u kollha segwejthom s'issa l-podcast u xtaqt ngħidlek proset meta saġġibinna l-ħadd jew xi ħadd tal-ħibs. Ħa ngħidlek, il-ħadd ċetlu darba, darbtej, 3. U għalissa ddeċida li ma jridx imur fuq l-ebda programm. Silenzju stampa. Għandu kull dritt. Silenzju stampa. Oħra, kitib li ieħor Bużu proset tal-podcast qed tagħmel mistoqsija sempliċi, mhux permessibbli li jiddaħlu fles fil-ground, li dik hija illegali. Però di restrizzjoni għalik Malti biss għax fil-logħba mir-raba jnieh kontra l-Polonja inxtelu flares ħafna mis-7,000 supporter Pollakki. Jew tfittxijiet isiru fuq il-Maltin biss. Grazzi u forsi nistenna risposta. Jina etta, issa l-pulizija jidri. Jew bravi, biżiet kif għandhom idaħluhom il-Pollakki, imdorrini daħluhom. Jafu x'għandhom jagħmlu. Jafu fi għandhom jgħaddu. Il-pulizija tagħna ma kinux biżiet bravi. Dak kien il-Vlak Antonieri. Nispera li joġobkom, nkunu ftit sarkastiċi wkoll, imma veritajiet. Winston, nixtieq narawk bħala coach u darbuħa tiġi hawnhekk kritikak dwar tim li qed tikkoachja. Fidejku, inti. Imma x'taħseb li nexxielek dis-sena? Ja, onestament ma naħsibx Vera ma naħsibx. Ħanajdlek bħalissa. Jien kien hemm xi ġurnalisti qalu li dak viċin, qiegħed viċin. Ħanajdlek. Meta coach ikun rebaħ lik u jkun bla club, jekk ikun hemm vacancy, l ma jsemmu jibdew ir-rumors dak il-coach ħajjedu. Jiena ksirt ir-rekord li rbaħt lik f'xarejn u nofs, ħadd m'għamilha, u coach champion u bla club. Naħseb rekord ieħor. Imma rekord, vera rekord. Imma tajjeb jitiju ħafna għadek za, kemm għadek? 56. Kemm? 56. Għadek zaħi. Tidder iżgħar, xorta. Grazzi. Imma għadek zaħi, tidder fit ukoll, physically fit, u għandek ħafna idejat tajbin, titkellem miegħek fit-triq, mhux hawn biss, tajjeb, għandek sibna ftit. Inti pożittiv ħafna? Importanti tkun pożittiv fil-ħajja. Jekk toqgħod ħares, ara minn kull ħaġa li jiġrilek fil-ħajja tkun pożittiv. Jiena weġġajt, kien hemm sitwazzjoni fejn weġġajt, mhux dibis, kien hemm oħrajn, imma ħadd il-pożittiv. Di tal-ħamrun jiena ħadta pożittiv. Mhux qed ħdimt għaliha, imma kont laki wkoll li spiċċajt hemm ħaddilli għax. Pereżempju titħajjar tkun f'xi tim nazzjonali? Jien kont l-under 19s, jien kont darbtejn l-MFA, kont
L-ewwel kont ma' Stephen Green ma konna fl-under 14s, kien hemm jisa tip ta' skola, konna nieħdu ħsieb mit-10 sa 12 u minn 12 sa 14s. Mbagħad niftakar kont ma' Ħażeb Buċ fil-fers biċċajt u kien kellimni Robert Gatt u mort hemmhekk għamilt jisu kważi sena u nofs. Mbagħad ġie manġa u rrid l-istaff kollu Taljan bħal speċi u wasal iż-żmien li isir tim nazzjonali jisu professionali under 21 eżempju li jilabu fil-Challenge League jew fil-Premier League. Hija tajba. Semmejnija. Hija tajba ħafna ma tittara il-min ħatiħox il-players li huma fin-national team tal-under 21s. Il-klabs mhux ħejtilqhom kif ġibu l-ħaq. Issa, biex taqbad grupp tal-under 21s li mhumiex tan-national team. Li mhumiex tan-national team li ma jużawx huwa worth it jew le. Dik il-mistoqsija tiegħi. Qed fimtni jew le? Ejn naqbdu l-under 21s li hemm illum ġamal man-national team. Għandek King Xikluna, Sven Xerri, Letterby, minn hemm iżjed bħalissa. Imma jekk tilabhom fil- imma dawn il-klabs biċċiet minnhom ikollhom bżonnhom. Imma kemm jużawhom? Għandek Benjamin Haley tħallasom l-MFA. Qed jilab ma' l-Balzan fiċ-Challenge League minn hemm iżjed bħalissa. Jake ta' Ħażabbar, Carl Sargent il-goaler. Dawn il-players qed jilabu, mhux qed jilabu ħafna, ma jilabu. Il-klabs għandhom bżonnhom. Ma kieku jilabu. Imma kieku jtuhom l-estir daw klabs jitilquhom dal-players. Mhux għal kollox jerġgħu jaħduhom. Jitfawhom f'team biex jilab fiċ-Challenge League jew fil-Premier League jilabu hemm għall-aħjar tal-aħjar tan-National Team. Din hija xi ħaġa li tiġi diskussa imma tittara l-klabs u l-assoċjazzjoni u mhux lesti jsibu kompromess. Tifhem? Anka sibna kompromessi fl-istil, fl-MPL, sibna ġvidan. U nemmen li hemm nies bravi biżejjed kemm minnaħa tal-amministrazzjoni kif ukoll fil-klabs illi għalkemm da kulħadd ħares il-biċċa tiegħu, il-klabs il-biċċa tagħhom, però xorta nemmen li jemnu għax da fl-aħħar mill-aħħar. Il-presidenti tal-klabs jekk jolla l-livell għalihom aħjar u għalkemm iħobbu l-klab tagħhom huma direttanti tal-futbol Malti wkoll jieħdu pjaċir lit-tim nazzjonali iġib riżultati pożittivi pa' min jieħu pjaċir. Jien jieħu pjaċir kulħadd għax aħna Maltin. Qed tifhem? Imma xorta jien nemmen li jkun hemm diskussjoni, jkun hemm studju sewwa x'hemm bżonn isir, naħseb illi tista' tinstab soluzzjoni. Nemmen. Nibdew naħdmu fuqha nisbħalek hemm bżonn, Winston. Jiena waħda mill-affarijiet li nara li f'diskussjonijiet bħal dawn mhux qed ngħid għalija, imma hemm bżonn li jkun hemm diskussjonijiet ukoll ma' nies tekniċi. Pereżempju, naf li Alan. Bidejat differenti, bidejat ġodda. Alan, pereżempju, ftit żmien ilu saqsieni fuq il-lig jekk hux tajjeb jibda pereżempju fi frar sa u għatlu dan huwa modell li kien għamlu Dużan Fitzel. Fil-fatt, jiena ma' Dużan Fitzel għad baqali kontatt għad nitkellem miegħu spiss, mhux kuljum imma nitkellem ħafnax. Għażmin li kont l-MFA kien il-National Team Coach. U fil-fatt iċċekkja kien għalli ma fadalli xejn, għalli xie kun nibatilkom kollox, għalli tridu tfittxu il-klab, il-pajjiżi l-oħra kif ħadmuha. Nirringrazzjak, Winston. Nispera badna ftit ta' suġġetti għal-futur u pożittivi. Grazzi Ferħat għos nitkellem miegħek u niltaqgħu bħallum ġimgħa għax diġà qed jagħmlulna s-sinjal għax folja mhux fuq television xorta bil-ħin. Bil-ħin. Grazzi Thank you very much tal-li segwejtuna.